Ara bħalissa hemm numru ta' esperti interni li nista' ngħidlek ma waqfux u ma marrux id-dar, assistiti mill-pulizija lokali, minn numru ta' entitajiet governattivi wkoll, esperti barranin li qegħdin viċin ħafna li jistabbilixxu l-fatti eżatt ta' kif seħħew. Aħna kif indunajna b'dan l-attakk huwa li s-sistema ta' rikonċiljazzjoni tagħna indunat li ħarġu 11 il-tranzazzjoni mill-bank fejn flus kontrihom ma kienx hemm. Allura bħalma qisu għandek mort tixtri xi ħaġa ma nċaħad bil-flus u flus inti ma kellekx u da jgħidu jien mhux ħantilek. U l-bank jinduna li kieku tranzazzjoni tkun ġenwina. Il-flus tal-klient jitpoġġew fin-nostro, minn nostro jittieħdu jmorru fin-nostro tal-kont tal-bank ieħor u jgħaddu fl-aħħar fil-klient ieħor. U hemm 4 tranzazzjonijiet. F'dan il-każ kien hemm waħda nieqsa tal-klient oriġinali, għalhekk il-kontijiet tal-klient ma ntmissewx. Hemm flus li minnhom huma miżmumin diġà li l-bank issa jagħmel il-każ through channels l-oħra biex jirkuprom. Hemm minnhom li potenzjalment diġà jkunu intefqu u wieħed ikun irid jistabbilixxiha. However, wieħed irid jifhem illi s-sistema li titransaktja ma' barra għadha dawn. Allura il-figura li aħna taxbarna u sa jkun hemm nieqes tkun għadha mhijiex eżatta. U appuntu nieħu din l-opportunità sabiex inserħu ras it-telespettaturi kollha illi l-flus għad-depożitanti kollha huma sikuri.